Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. 20 sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-temp fuq Gżajjer Maltin illum kien xemxi bi ftit sħab l-ogħla temperatura 20 grad Celsius. Xita fl-aħħar 24 siegħa xejn. Xita mill-ewwel ta' Settembru hawn 323 mm.9. Nagħtu ħarsilen kif mistenni jkun għadha temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun ftit imsaħħab, rieħ minnofsinhar il-biċ forza 5 li dur lej il-biċ forza 6. L-ogħla temperatura 23 grad Celsius, l-inqas 15 grad Celsius, temperatura tal-baħar 18 grad Celsius, indiċi ta' raġi UV 2. It-tnejn it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. It-tlieta ftit imsaħħab. L-erba' it-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab. Il-ħamis it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li tinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. 20 sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27 28 28 28.